L-avukat Joseph Kassar Gallia, pilastru tal-Partit Nazzjonalista fis-snin 60, se jibqa' mfakkar għal dejjem fil-lokalità li tant ħabb u ħadem għalija. Dan kif is-sibt filgħaxija inkixfet tifkira f'ismu u li fost oħrajn tfakkar kif qiegħda lill-poplu Malti meta fost l-oħrajn serva bħala deputat għal madwar 30 sena, kien ukoll Ministru u saħansitra serva bħala Speaker tal-Kamra. F'attività ta' rikonoxximent imtella mill-Partit Nazzjonalista f'Raħal Ġdid, il-kap Adrian Delija sostna li kien wasal iż-żmien biex dan l-eroj jingħata aktar rikonoxximent ta' ħidmietu lejn pajjiżna. Your grandfather was a hero and you should know that. You should be very proud of that. U naħseb illi kollok personaġġ ġigant politiku ma' wkoll eroj. Avveniment li skur spikka f'ħajja Kassar Gallia kienet it-traġedja tal-4 ta' Deċembru tal-1964 meta ajruplan li kien fuqu Kassar Gallia waqaf fi xmara infestata bil-kukkudrilli fil-Guyana. L-avukat Kassar Gallia li kien fuq xogħol salva mit-traġedja qal il-passiġġieri oħra li kienu miegħu u ħelishom mill-periklu. F'ħajtu iżda mhux biex tispikka din it-traġedja, iżda wkoll il-ħidma li wettaq f'Raħal Ġdid u kif ukoll f'lokalitajiet oħra fil-qrib bħal Ħal Tarxien. Kassar Gallia miet fl-14 ta' Diċembru tal-1989.